Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo ħareġ jattakka lil Helen Dalli li mistennija tiġi approvata bħala Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza. Edwin Vassallo komplu joħroġ fil-beraħ id-dubi li qed jintwerew mill-Partit Nazzjonalista dwar Dalli minkejja li l-kap Adrian Dalija qal li se jappoġġja n-nomna ta' Helen Dalli. Vassallo derbiċċar li mhux jiġbed il-ħabel ta' Adrian Dalija u fuq il-profil tiegħu ta' Facebook qal li bl-approvazzjoni ta' Dalli l-Ewropa hija miskina. Il-kumment ta' Edwin Vassallo jkompli ngħaqad ma' dikjarazzjonijiet ta' deputati nazzjonalisti oħra li flimkien mal-Midja Nazzjonalista qed jattakkaw il-kredibilità ta' Dr. Dalli. L-attakk ta' Vassallo jsegwi dak tad-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina li propju attakka lil Helen Dalli waqt is-smigħ tagħha quddiem il-membri tal-Parlament Ewropew u Wajara Kruk. Dan apparti il-mod ta' kif ġab ruħu fil-plenarja l-Europarlamentari David Casa fejn għal dan kollu l-kap nazzjonalista sikket fommu u baqajħalli kollox għarrieħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.